li l-pożizzjoni ta' Joseph Muscat m'għadix tenibbli ilha ċara għal żmien. Iżdissa li nkixef li ħarigali prezzjużi mingħand Jorgen Fenech kompla jikkonferma dan. Jiddikjara dan l-editorjal tal-Malta Independent fejn jiddikjara li fid-dawl ta' dak żvelat fl-aħħar sigħat sar aktar bżonjus minn qatt qabel li l-poplu jipprotesta. L-editorjal ħareġ fid-dawl li 50 jiem sar magħruf li Joseph Muscat siefer għat-tieġ ta' Ali Sadir Khashemnejad, is-sit tal-Bank Pilatus, fejn kienu preżenti wkoll l-ex Chief of Staff Keith Kembri u Jorgen Fenech. Minant l-imprenditur Malti li jinsab akkużat b'kompliċità fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia, Muscat irċieva wkoll żewġ arloġġi li wieħed minnhom huwa esklusiv u jiswa aktar minn 20,000 euro. Dan apparti li l-mexxej Laburista stieden lil Jorgen Fenech għal parti ta' eluq sninu fil-Girgenti u rċieva 3 fliexken imbit li huma stmati li jiswew madwar 5,800 euro. Waqt li attakka lill-medja li qal li hija manipulata, Joseph Muscat qatt ma ċaħat li rċieva dawn ir-rigali u issa għand il-pulizija hemm talba biex Muscat ikun investigat fuq allegat każ ta' tixħim, korruzzjoni u konflitt ta' interess. Fid-dawl ta' dan kollu The Malta Independent iddikjara li Muscat ħassar ir-reputazzjoni ta' pajjiżna b'mod irreparabbli minħabba li naqas milli jieħu azzjoni. L-istituzzjonijiet ta' pajjiżna huma dgħajfa u għandhom bżonn bidla drastika. L-editorjal jiddikjara li Muscat li se jibqa' mfakkar bħala l-bniedem imdawwar minn diversi skandli wassal biex il-poplu tilef il-fiduċja fl-istituzzjonijiet u jibża li l-impunità tirrenja f'pajjiżna. U għalhekk li The Malta Independent tiddikjara li hemm bżonn il-protesti fit-toroq biex il-poplu ġenwin ikompli l-pressjoni fuq l-awtoritajiet biex iwettqu l-bidla li hemm bżonn. Muscat, minn hemm u neħħi lilek innifsek immedjatament għax kuljum li jgħaddi toħloq biss aktar problemi għal Prim Ministru li jmiss biex inaddaf, jiddikjara l-editur ta' The Malta Independent.